L-eks Prim Ministru Joseph Muscat sena taċċess għal proċess verbal tal-inkjesta dwar l-isptarijiet wara li l-qorti ordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali biex mill-aktar fis jagħtuh kopja tal-konklużjonijiet tal-inkjesta kollha, jiġifieri l-proċess verbal tal-Maġistrat Gabriella Vella. Mindu l-inkjesta Vitals ġiet ippubblikata mill-Maġistrat Vella propju fis-sija u l-ħin li fetħu nomini għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju, il-Prim Ministru Roberta Bella insista kemm il-darba pubblikament dwar dan it-timing politiku u biex il-proċess verbal tal-inkjesta isir pubbliku. Skont deċiżjoni oħra tal-qorti, issa din il-kopja se tingħata lil persuni l-oħrajn involuti wkoll u li jissemmew fl-imsemmija inkjesta. Dwar dan kiteb l-avukat ta' Dr. Muscat Charlon Guder illi f'messaġġ fuq il-medja soċjali ħabbar dan l-iżvilupp u kif għat-tieni darba f'inqas minn 24 siegħa Joseph Muscat għamel kisba importanti fil-qorti. Dr. Guder qal ukoll li jemmen li l-poplu se jiġġudika fl-immedjat min ħasel idejh u li l-ġustizzja se tagħmel ħaq matul is-snin fil-waqt li tikkundanna lil min kien wara din il-ħadma. Tenna li l-verità se toħroġ wara dan it-tieni każ Grant. Innota wkoll kif hija ħasra li tul dan il-proċess qed jintilfu nies validi u ta' talent pa' deputat Prim Ministru Chris Fearn. Joseph Muscat innifsu din il-ġimgħa wkoll ikkummenta fejn f'intervista fuq l-istazzjon F-Living qal li se jara li min kien wara din il-manipulazzjoni iħallas ukoll għall-ispejjeż ta' 11 miljun euro, b'referenza direct orders li tat tul il-proċess tal-inkjesta l-istess Maġistrat Gabriella Vella.